Il-politika tas-saħħa mentali mhix tittieħed bis-serjetà b'riżultat li l-poplu Malti wawċi qed jiġi espost għal aktar riski. Fi sfond ta' ftaħir ta' tkabbir ekonomiku, studju wara ieħor jiġdu li n-nies mhux talli mhux qed igawdu minn dan it-tkabbir iżda talli qed iħallsu b'saħħithom il-prezz għalih. Dan reġa' kien ikkonfermat fi studju tal-Fondazzjoni Ewropea t-titjib tal-kundizzjonijiet tal-għajxin u tax-xogħol fejn irriżulta li Malta għandha t-tielet l-ogħla rata ta' żgħażagħ bejn it-18 u l-24 sena bi 22% li jinsabu f'riskju li taqbadhom depressjoni. Fi stqarrija dwar dan iffirmata mill-kelliema tal-Oppożizzjoni Claudio Grech, Mario Gallia, Stephen Spiteri u Maria De Guara, il-Partit Nazzjonalista qal li din xejra inkwetanti ħafna u riflessjoni ċara tal-politika falluta tal-Gvern f'dan il-qasam. Is-servizzi, l-faċilitajiet u l-infrastruttura f'dan is-settur huma tal-biki huma sinjal ċar tan-nuqqas ta' priorità li l-Gvern jagħti lil dan is-settur. Il-Partit Nazzjonalista qal li screening fl-iskejjel jgħin biex taqbad minn kmieni l-ewwel sintomi ta' mart mentali. L-Oppożizzjoni ilha snin titlob lill gvern biex jibda dan l-screening għax jekk naqbdu dan il-mart kmieni, ir-rata ta' suċċess tkun ferm ogħla. Iżda sfortunatament il-Gvern jidher li mhux interessat jagħmel dan. Aktar minn hekk il-politika tas-saħħa mentali ma tiqafx biss fl-ambitu kliniku terapeutiku, iżda hi wkoll riflessa f'aspetti oħra ta' tmexxija ta' pajjiżna, partikolarment dak li għandu x'jaqsam mal-kwalità tal-ħajja tal-poplu tagħna. Il-Partit Nazzjonalista kompla li d-deterjorament fil-livell ta' għajxin f'pajjiżna u fatt li mhux ikkontestat. Frott ta' politika ekonomika mibnija fuq sfruttament ta' kull rokna spazju miftuħ li għadha teżisti, konsum sfrenat, nuqqas ta' ħarsien tal-kondizzjonijiet tax-xogħol u l-użu ta' ħaddiema barranin biex jinżammu il-pagi baxxi. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jimbotta l quddiem politika radikalment ġdida u innovattiva f'dawn l-oqsma li ħallu warajhom modelli skaduti u ħadmu miżuri li jpoġġu lin-nies fiċ-ċentru tagħhom. Fuq l-għadba tas-sena 2020, il-poplu Malti wawċi jixraqlu ħajja serena u kuntenta f'ambjent nadif fejn is-saħħa tal-familji tiġi qabel il-flus u mhux bil-maqlub, temmet tgħid l-istqarrija.